Kemmu sabi li fdel l-isħab imtaqal biex tara tlam zazuh ħajnek tal-għon. Kemmu sabi li torbqod u tistemba u tibqa tara tlam għal-kem tiftaħhom sibt. Kemmu sabi li tajx u tajjex darba fin wieħed biss ġoħin li ma jafx temma. Kemmu sabi li tajx żagħżugħ għal dejjem għaxu għażmien li jisra kull ma ksibt. Ħalli għax-xemx fitluħa bħal finsula issibek tmelles riħ ċbarijiet. Ħalli il-qamar jilab ma' l-isbula tal-qamħa li trid tmut biex trot ħajjiet. Kemmu sabiħ li titla l-ċaċet kollha u tinżel fl-idlamwiet f'ijan moħbija. Kemmu sabiħ li minsi tkun mil-folla u ismek isir wensa l-qalbek biss. Ħalli għax-xemx fitluħa bħal finsula issibek tmelles riħ ċbarijiet. Ħalli il-qamar jilab ma' l-isbula tal-qamħa li trid tmut biex trot ħajjiet. Jisbaħ bla ma jitlam jew jitlam bla mal-qalb il-biża tħabbat. Kemmu sabiħ jekk tibqa' tiddi l-kewba se jsib il-port sajjid fuq mewġ isabbat sibt. Kemmu sabiħ li tibqa' tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisfa' l-bib biex terġa' tibda. Kemmu sabiħ dal-kliem la darba nemmnu u nemmnu naf għax li